U kif ukoll nixtieq ninqagħad ukoll ma' Robert biex nirringrazzjaw lill-floor manager li kellna magħna llum lil Joanne Tanti, tuwa ċabċifa Joanne. Mela, l-extend diħlin daħlu kollha. Charles, is-Sur Charles Dalli, kif inti? Xejn ma jqos nisur. Vera mill-belt jien imma min is-sur. Jiena l-ewwel darba qed qgħid magħkom. Inti għadek żgħir wisq. Le, jiena niftakarkom jiena. Niftakarkom kont żgħir. Eżatt, hekk għalhekk qed ngħid id-diski tagħkom. Għandna tini żmien il-miliet għandha 31 sena. 31 sena, eżatt, kemm għandi żmien jien kont qed naqsam. Daqs kemm għandha t-tifla tiegħi wkoll. Charles, dawn iż-żminijiet ovvjament tkunu impenjati fi żminijiet tal-miliet. X'ikun għaddej fil-grupp tagħkom bħalissa? Ija ningrazzjaw il-bambin li dawn iż-żewġ songs tini żmien il-miliet u il-Christmas Father baqgħu popolari ħafna. Anki wara ħafna żmien, fil-fatt kienu tnej li huma fil-klassifika tal-PRS ukoll għal żmien il-miliet, ġifieri indaqqew ħafna, għadhom jintalbu ħafna wkoll. U nkunu majtin ħafna postijiet biex indoqqu da żminijiet aħna. Tajjeb. Nispiċċaw ġifieri. Tajjeb, u tlaħqu ma kollox insomma. Ija, nlaħqu ma kollox, għat għandna enerġija vera għandi żmien jien imma għandna enerġija ta' żgħażagħ. Tajjeb, Charles, l-awgurju tiegħek għal dawn il-żmien ta' festi u fl-aħħar mill-aħħar se tkun qegħdin nisimgħu qalbi hija lavorja il-miliet kważi spiċċa, nixtieq minn eħta qalbi nirringrazzja l kulħadd tal-kooperazzjoni tal-għajnuna li tawna bħala grupp matul dan iż-żmien kollu u minn eħta qalbi wkoll l-isbaħ xewqat lil kulħadd ukoll għal dawn iż-żminijiet ta' festi. Tajjeb. Grazzi ħafna Charles, jiena se nħalli fidejn l-extend. Minna ħatijaj nixtieq ukoll fuq nota personali ringrazzja l-Robert Kutar li għal sena oħra propju avviċinani sabiex nkun parti minn dan il-konkors ukoll. Insellmilkom u nawguralkom il-festi tajba. Fidejkom Extend. Min oxortok ħallini narak kif titbissem wiċċek jixel ħafna żbaħ mill-wart ejn inħażes paġna fi ktieb li ma jintemx fi żminijiet mudlama intmu żbieq li tixel dan il-ksiħ il-bard ix-xita mhumiex se jberdu l-qalb il-fjamma li hemm tixel dimma tintefa' qatt tista' tixel l-akbar stilla għażdur li ma jiswa xejn jekk tħosshom ġewwa mdejja f'qalbek ma jixel xejn dan
Għal-kem silġ għawn ma jamilx u borra ma tinżilx ibaddu l-wim fit-toro u l-vetrini mixawlin is-siġra tal-miliet imżejna fl-irħula u fl-bliet ħad bil-bambi f'maxtura u l-presepji imdawlin Trini żmien il-miliet żmien il-paċi żmien il-ħbieb Trini żmien il-miliet żmien il-paċi żmien il-ħbieb kulħadd dik it-bissima kif jasal żmien il-miliet Il-ħwienet min lija mfawra bin-nies kulħadd jixtri rigali bla qis kulħadd jixtieġ lill-ajru in-nies rani kif għandu jkun Vetrini armati bil-kbir bil-bozzos itebtfu d-dawl qawwim żejnin inħoss qalbi tfur bil-ferħ kif jaslu da żminijiet Tini żmien il-miliet żmien il-paċi żmien il-ħbieb Tini żmien il-miliet żmien il-paċi żmien il-ħbieb kulħadd dik it-bissima kif jasal żmien il-miliet Gianni Casual Line ta' City Gate